F'diskors mim li jattakki li jammil il-ħat flodu Roberta Bella njura l-kollox il-bżon ta' pjan ekonomiku ġdid, kif kol kif ħajindirizza -well indirizza -well ta' sigurta' f'pajizna. Fil-fat ta' Bella tkellem kellem dwar il-well-being tal-poplu, meta kullħat ħat jaff li f'dawna ħara xar snin, il kwalità tal-ħajja tal-poplu Malti wawċi marret l-ura flog il-qoddim. Il-well-being tal-poplu tana, il-benessere tal-poplu tana, il-ħin mal ma familja dejjem inkomplu nsaħħuħ. Xi ħaġa li qed jitkellmu fuqa diversi unions u korpi kostituti. Per xorta waħda tnaw il-Gvern Laburista li qed jibqa' rasu ma jbiddilx il-mudell ekonomiku bbażat fuq il-kwantità u mhux il-kwalità. Liema model ekonomiku wassal għal żieda fit-traffiku u kriżi fis-settur tas-saħħa u tas-sigurtà f'pajjiżna. F'dan il-diskors, l-unika soluzzjoni fi rigward ta' dak li seħmet uffiċjani tal-Pulizija ġew aggrediti kienet biss li ju għandu fiduċja fil-qrati. Dan wara li għal ġemat saħha attakka l-ġudikatura ta' pajizna u ta' dubi fuq il-Maġistrati. Nistenna u kolla li xandi fiduċja sħiħa fil-qrati tagħna illi se tkun titwetta titwettaq ġustizja sħiħa skont il-ħaq u skont is-sewwa il-mod kif inkjesta maġisterjali intużat biex jiġi influenza timeline politiku jew riżultat elettorali, jiġifieri naħħa jew oħra r-riżultat. Għandu inessim il-fatt illi proċess ta' ġustizzja intuża biex jikkundizzjona timeline elettorali biex influenza timeline elettorali u rizultat elettorali li l-im eventuali jeżitu Abela flib daħin mandritza l-problema ta' nuqasta rizorsi u nuqasta investiment fil-korp tal-polizija. fejn fdawla laħara xar snin ma kienx emżida fl-ammont ta' polizija. minkejja li l-popolazzjoni kif u dawni it tipi ta' reati sew. Dan fil-waqt li Robert Abela rikef u l-violenza kontra l-membri tal-korp tal, tal pulizija biex iċawwex li nis kontra l-Partit Nazjonalista dammen minn ma li l tlima tempunita li ħolo u stess it wassal għal-kultura ta' xejn mu xejn fil-pajis. Għabela ta' minn diskors tijaw jitlop għalla għanda fil partit ftit jim warra rizultati tal elezzjonijiet interni fiħdan il-partijt laborista li jurew kif il-nista Joseph Muscat għadu mi meċru ma. li rridu nipqaw dejjem ma' il-kap ezekutif Leonid Mekke għal partit għandu bżon jinfetaħ e kif li huma miftuħin għal-kritika. Mbżon li jinfetaħ iktar għal kulħat. Ma kien u koll li jemnis fil partit laburista li jatificċu politika autentika. Jekk xi ħaġa li naħseb daw l-persuna jridu, u l-persuni jridu huwa propjament politika autentika. Il-kap eżekuttiv tal-Partit Laburista għal ċarru tont li ma jaqbilx ma minnetjajt li l-gvern mandux intervjeni fl-ekonomija. Turija ċara li l-Partit Laburista ma jriċ jisma mill korpi kostituiti. Waqdin din l-attività f'San Pawl il-Bahar, Amanda Spiteri Grek, deputat tal-Partit Laburista għalet li l-edukazzjoni hija l-bazi ta' kollox. Dam min kajja il l-gvern dam xur saħi sabbat tsaħi biex intlaq bil-malallima. U fl-istess waqt li l-letturi at tal emka kastadu minna qbil kol ġdid. L-edukazzjoni hija l-bazi ta' kollox. Marija Borċ, Annet News.